F'intervista li saritlu s-sibt filgħodu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi kompla jattakka l-pjan tal-Partit Laburista li ser iwassal għal roħs medju ta' 25% fuq il-kontijiet tad-dawl u roħs ta' 5% fuq il-kontijiet tal-ilma. Huwa uża sensiela sieħa ta' aġġettivi biex inissel dubji u biża' għal proposta mresqa mill-Partit Laburista. Jiena ngħid dawn l-affarijiet jeżistu biss fl-istejjer tal-waħx, ma jeżistux fir-realtà. Hija qiesha barmil mimli toqob. Jiena dan nikkunsidrah żball kriminali. Biex jiskredita l-pjan tal-Partit Laburista, Lorenz Gonzi qal li fil-ġranet li ġejjin ser ikompli juri l-istrateġija tal-Gvern fis-settur tal-enerġija. Fl-istess waqt spikkat in-nuqqas ta' informazzjoni dwar il-proġetti fis-settur tal-enerġija. Qal li l-interconnector bejn wieħed u ieħor se jitlesta fl-2014. Dak hu l-interconnector. Dak sa jibda jaħdem bejn wieħed u ieħor fl-2014, ġifieri xi sena oħra bejn wieħed u ieħor biex inkunu nafu. Dwar il-pipeline tal-gas huwa ma kienx jaf jgħid kemm ser jieħu fondi pajjiżna mill-Unjoni Ewropea għal dan il-proġett. L-Unjoni Ewropea tgħidilna jien lest intikom il-flus. Tajjeb, u flus tajbin. Għadna ma nafux kemm imma se jkunu flus tajbin. Dwar għawdex Lorenz Gonzi qal li din il-gżira mxiet il-qudiem biss meta kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. U l-istorja tal-gżira Awċija u l-Partit Nazzjonalista hija storja fejn it-tnejn li huma mxew labranzetta ma' xulxin. Għawdex mexa l-qudiem kull meta kien hemm Gvern Nazzjonalista imexxi lil pajjiżna. Fil-waqt li ddeskriva bħala gimmick ukoll li jekk kif qed ikun irrappurtat il-mexxej Laburista Joseph Muscat joħroġ fuq dan id-distrett. Qed jgħidu jiena ma nafx, qed jgħidu li joħroġ Joseph Muscat bħala kandidat għal Għawdex. Gimmick oħra. Gimmick ikbar minn di ma jistax ikollok. Jiġifieri jista' xi ħadd jispjegali x'raġuni hemm li joħroġ Joseph Muscat għall-Gżira Awċija jekk mhux gimmick oħra